Il-Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus stefa l-ħtija lil Partit Nazzjonalista Qatalura fuq in-nies li ma jagħmlux like fuq Facebook tal-kap jew tiegħu stess. David Aġus kien qed jgħid dan waqt programm fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista mal-eks kandidat nazzjonalista Dione Borġ. Jiena irrid ukoll li meta l-Partit Nazzjonalista isejjaħ u meta l-Partit Nazzjonalista il-kap tiegħu jitkellem ma niddejqux nagħmlu like lill-kap tal-partit ta'. Fi programm ta' sija il-Viċi Kap li sa' issa ma qarx jekkux se jirriżenja jew jerġax jikkontesta l-kariga numru 2 fil-Partit Nazzjonalista, kompla jilmenta fuq il-likes fuq Facebook u saħaq li jixtieq jagħmel analiżi kemm hemm nazzjonalisti anki li jsegwu r-radju tal-partit u jagħmlu likes fuq dak li jippubblika il-kap fost oħrajn fuq il-medja soċjali. Għaxan ixin naqmel analiżi ta' kull min iċemper f'dan it-tip ta' programmi tiegħek Dione, jew min jgħidu nazzjonalist iktar mill-kap u l-kap jitkellem jew David Aġus jitkellem bħala Viċi Kap jew nagħmlu post u laqqas kapaċi jew laqqas għandna il-vibra u s-saħħa li nagħmlu like ta' fuq il-page tal-kap jew ta' Idrin Delija jew ta' David Aġus jew ta' Uminu l-persuna. Irridu naraw ukoll il-ħadd ieħor jagħmel il-like imma aħna tnagħmluha. Fl-istess programm David Aġus saħaq li l-Partit Nazzjonalista li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ippropona bit-terms and conditions kellu verżjoni differenti tal-programm elettorali u ħareġ bi pjanijiet differenti fuq it-trek l-estrem ma jirbaħlu ħadd fuq l-idejat. Maħna partit li marru jivutawna 125,000 fruħ u allura dan huwa partit kbir, dik ma jirbħinna ħadd aħna, laqas il-Labor ma jirbħinna bl-idejat, il-ħsibijiet, il-kunċetti.